Kollox nafu, għax ġabok fil-gazzetta. Mela miet. Mela ma konx taf. Mela miex ixkoldek tibza. Millum il-hem daqsek sigriti mejkin. Trid tibda tajdinna kollox. Għada mor narax, nista' nitkixxef aktar. Hemm ħafna misteri f'din l-istorja. Ma jmissix daħlitu fid-drive-in. Pero jien mesni għattila li marriċ inkellim iktar reporters fuq dan il-kas. Well, now she knows. U dak il-reporter mġiez jett ħonajdlek għax werrultu. Ħażin għamilt. Ma jkollux biex jimla u jispiċċa jikteb storja fuqek, issa tara. Ara, Lorna. L-aħħar darba ċedejt. ċedejt u ħallejtek tagħmel dak li qallek moħħok. Imma din id-darba le. Imma minħabba tfal. Minħabba kollox, Lorna. L-idea li ħafna drabi kelli niġi nżajjar jien. Naddi l-qomos tiegħi jien. Musawa kux. Nibqgħu kif aħna. Aħjarek. Għalt li trid, imma deċidejt li mmur lura. Jekk rid mara biex toqgħod tgħaddilek il-ħwejjeġ, jew toqgħod issajjarlek. Missek qajt għand ommok. Mela allura din l-ittra li rċevit issa, x'inhi eżattament? Preferenzi, dik li, ara lili, ittra waħda biss batitli. Anzi lilek ħallitlek Tom Nart li koċ karti tal-5 euros ħallitli. Owen, il-fatt jibqa' li lan l-istmat. L-aħjar li marret sera u dik qasbis sidemna. Imma biċċavetta biss, sera ma tista' tagħmel xejnux. X'se nagħmel biha din? L-alma ma m'għadix magħna. Ma tantx hemm wisq x'tista' tagħmel biha. Tenda la mono, like a lucky charm. Fil-verità jiena kuntenta bl-2000 euro li sibt fl-istov. Minix se noqgħod nagħmel nervi għax din iċ-ċavetta m'għandix użu. Hank Morris. Żomma. Kombinazzjoni. Kon qed infittax iktib PS I love you. U waqgħet 20 euro. ċek ktib ieħor u raġa' waqgħu iżjed. Daqqa waħda rrealizzajt li jista' jkun hemm il-flus fil-kotba kollha. Int! Sa tagħmel? Se noqtlok. Morris. Morris. Eymar. Ma! Anke l-Morris ħaħwa jiġu talaq. Morġirjant kamillerja x'naf li tħobbu l-ħelu. Għawx qatt tiġġib. Oġi bil-qeda ħanaqsmu u nagħmlu belate. Taqsam xejn x'min ixtendum. Għati li timmur insajjar għax dal-waqt jiġi jandru mix-xogħol. Tetrit. U li toqgħodx taqla. Aram li tazzakini. Lejkin baqgħet barra. Qed taqtalek il-fjuri minn dik is-sardinella. Ara sa ma toqgħodx tajjat magħha ta'. U x'ngħajjat magħha? Mitlu intelqa dawk il-pjanti. Għandi bżonn nindura mdawra.
Ħares Jolant, jiena raġa bdili ta'. Ma tridx kieni? U le mhux fuq hekk. La fuq xiex. Tħajjart immur lura lejn ix-xogħol. Ma ħassejtek xaħjar id-dar tiħossib ulidek. Mela billi kont qed imur ix-xogħol mhux xorta waħda kont qed nieħu ħsiebhom. Wajma. X'jiġifieri wajma? Skont it-tifla, kont titlaq minn kmieni filgħodu u tiġi lura d-dar fil-għaxija jiena mejta. Bilkemm kien ikollok abtit titkellem? Għalmenu lili jekk kienet tgħidli. Issa ma nafx. Imma kien mur lura se nibda naħdem bir-reduced hours. Diġà fżajthom. U t-tifla taf li qed terġa' taħsibha? Ġennitni? Id bis-serjetà. Jekk m'intix temminni, kif tidħol? Staqsija. Ma nistax nifhimkom jien. 5 min-nies imgerfxin nobis. Kultant niddubitek intix vera oħti. Għajli tistax iżommi li t-tifla wara l-iskola ħalli mmur lem. Darba jienu darba Mario bħal qabel. Le, Ant Mario ma rridix tersaq iżjed. M'għandekx tort. Imma dan ifisser li se tibda tiġi għandi kuljum. Taf kemm immissjatek hux. Anke jien immissjajta tibżax. Allura x'int tistenna biex tgħidli iva? U x'se nagħmel meta jkolli laqgħa tal-Knisja? Jew xi rehearsal tal-kor? Biex toħodha miegħek? Ma la jrisibhom is-soluzzjonijiet int. U wejja Jolanda għidli iva, ħalli mur inċemplu ngħidilhom li rranġajt. Wara kollox jien għandi ħajti. Għaliex għandi noqgħod kuljum id-darek inkapaċi nlaħaq ma' kollox xorta waħda. Ma nafx Lorna. Aħjar it-tieni ċans naħsibha. Ma kemm kelli nkun żvinturata. Lill-ommi ma nsibha xejn għax moħħa fit-telenovelli. U lill-oħti. Se tgħid fuqi. Mhux dejjem rajt kif għamilt biex qdejtek. Allura qdejtni dejjem se toqgħod taħsibha issa? Meta l-iżjed li għandi bżonnok. U wara se ngħidlek. Jekk tgħidli le, tiġix busni fil-milit jew fil-birthday. Għax jiena ma ninxtarax bil-bews. Jekk verament tħobbni, orini bil-fatti. U ħassa. Si! Għalejja! Kemm immissjajtek? Għal xejn qed iddendelmon aħi, għax ma tix iżomma kitsi. Mhux veru? Jien għadni ma tajtekx risposta. Għajt li tsi, tridni nerġa' nibda niġi għandek wara l-iskola, jew le? B'kundizzjoni waħda. X'inhi? Ma tistax terġa' ddaħħalni fl-ebda bawxa toħra bħal tal-garax. Garax jiddaqsek, promise. ġabbita fej ridet. Ma dari xieġanika, skunta kissaqqu li għanna. Ġiriġi ta' Silvia Bazar. Ġew. Wasalna, senjura. Idħol. Grazzi u prosit. Għawa seksalli. Thank you. Laqna nżanżlu saqqu li. Mela leħanini. Issa s-sanamlu Willy. ċempel ta' Silvia Bazar u ġibilna saqqu ieħor. L-oġobhom daqshekk. Everyone says life's what happens when you're busy making other plans. But why should we let time pass us by that way? I think the older we get, the more we realize that we need to enjoy every day, every hour, every minute, every second. Because that's a moment in time we'll never get back. And I guess that's what really matters. Laminate Parquet flooring resistenti u li jiflaħ l-ilma. Quickstep Parquet minant R Living ħal-Ormi 21499 699. Jum San Valentino,
Il-jum tal-maħbubin f'ambjent romantiku bi kelbnin u ġenwin bi speċjalità l-okkażjoni f'atmosfera romantika. Fil-Cortile Restaurant iċċelebra dan il-jum speċjali, il-jum tal-maħbubin San Valentino, il-ħadd 14 ta' frar ser inkunu miftuħin kemm għall-ikla ta' nofsinhar u anki għall-ikla ta' filgħaxija. Biex tirriserva mejda ċempel 9949-8903 9949-8903. Il-postijiet huma limitati. Parking bla problema. San Valentino fil-Cortile Restaurant. Il-Cortile għal dawk il-momenti sbieħ. Nussebtol ġel għal uġeħ tal-muskoli ġogi u aktar. Nussebtol jfisser sarħam il-uġeħ. Kaza kompleta laqwa għażla għal kmamar tal-banju, showers u madum. Kaza kompleta ta' Imdina Road Attart. Zur is-sit tagħna fuq www.kazakompleta.net. Sejl b'offerti fantastiċi għand JB Stores. JB Stores. Ejjew biex tifrankaw żgur. JB Stores miftuħin il-ġurnata kollha. Ċent Ingliż u pjama su preċiż. Ma nafx kif jiffintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn ma kaf, attenta x'jibgħu jak anke l-Moris. Anke l-Moris. Jiffintom, m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn ma kaf, attenta anke l-Moris. Anke l-Moris. X'ġralu? Xejn. Kontu qed tilletikaw? Le. U għajdli. Għalli biex nerġa' nkellem it-tourist board ta' Krakow. Għalfejn? Mhux biex nagħmluhom promotion oħra kif qed nagħmlu. Allura mhux tajjeb. Tajjeb, ma jekk inġibuha żewġ ifisser li rridu nagħmlu xi xahar ieħor il-bot mid-dar. Inti lesta biex tagħmilha? Hello? Qed intelfek? Mhux is-soltu. Mela qed intelfek. Rid xi ħaġa? Għal-għada, okej? Ma nafx, Oswald. Irrid nara Bettini, tistax toħsib il-ħuta. U mhux dejjem iva tgħidlek. Imma rrid inkun żgura li mhux qed intellifha mill-istudju. Waslu mill-dier li żissa. Inti kwitawista. Għedlek kemm il-darba li dik diġà għandha posta hawn magħna la tispiċċa l-iskola. Imma jien ma rridix isserraħ moħħa sempliċiment għax hemmint. Jien irridet tkompli tistudja tkun indipendenti. Għax ma trix tħallini ngħinek bl-ebda mod hux veru. Jekk nirranġa ma' Bettini, fiex inti ġi għalija fil-każ? Mhux fis-seba' bħas-soltu. Ejja ngħidu li kollu s-sow. Jekk ingħala xi ħaġa nċempilli. Kif tajt int nagħmlu. Ciao. Xjaħt, u marċ jaqta jizu. M'għandix ismek hawn. I'm on the waiting list. Waiting list? God blimey. Don't you know what a waiting list is? Naf x'inhu waiting list.
Imma m'għandix waiting list sera. Look, dolodu ċempilt, u s-signorina għadli li qed taħdmu fuq xi kmamar ġodda u jien qiegħed fuq il-waiting list biex nieħu għadha minnu. Hekk mod ieħor. Rajt kif temnu. Imma dawn il-kmamar għadhom mhux lesti, mhux ħajkun lesti qabel l-aħħar tax-xahar. U sal-aħħar tax-xahar bejn se norqod jien. Can you be more helpful, please? Skużani, ma nafx naqbad ngħidlek. Tajba wkoll. No worries, I've got an idea. I'll sleep on the couch. Le, ser, ma tistax ta' Ma nistax. Ara hu paġenzja, ħanġembellil ta' fuqi. Forsi ta' fuqek ikun iktar caring u jħallina norqod fuqu. On the couch, I mean. Ġiet kelmek il-supervisor għaltlek? Jena s-sodda rrid mux il-supervisor. Fejnu? Hello? X'in il-problema? There seems to be some misunderstanding. Really? Why? Qed jgħid li qiegħed fuq il-waiting list tal-kmamar il-ġodda, imma dawk il-kmamar mhux ħajinfetħu qabel l-aħħar tax-xahar. U sal-aħħar tax-xahar norqod fejn? Mhux tmur lura minn fejn ġejt? Keċċewni, ma nistax immur lura. Int xi tip ta' troublemaker jaqgħu? Of course not. Do I look like a troublemaker? Qed nitħassru miskin. Mela ħudu d-dar u raqdu miegħek. That would be a good idea. Isma, inti tonħora xien? Stenna ftit. Newi li daqsxejn dak it-telefon minn ma' ġembek. Skużani sur Ketkuti tal-li qatt niskomodak imma għandna problema fir-reception. Għal kulħadd problema jien. Hawn raġel. It's Morris McCartney. Mr. Morris McCartney u m'għandux fejn jorqod il-lejla. Għandi bżonn il-permess tiegħek biex intih l-emergency room imqara l-lejla biss. X'għedli li ismu? Mr. Morris McCartney. Hello? Hello? Well? Ara, Mr. Ketkuti imħabbat. Imħabbat dal-ħin. Ma setax itini risposta fuq il-kamra, allura se noħodha fuqi. Couldn't be happier. Qed titnamluha fuq fuq ektar. Skużi. Never mind. Int qed tittantani? I said forget it. Għal dan il-lejl biss tista' tuża l-emergency room. Għada jkollok titla' u erġejja fl-aħħar tax-xahar u naraw inkunu x'nistgħu nallokaw kamra lik. Great. Ħudu fl-emergency room qabel jerġa' jibdieli. Kollu kemmu. Ma nafx kif ħallejtu b'xejn. X'ritni nagħmel nil-wilwon u? Ma jmistekx ħallejtu jitlaq mingħajr ma jtik dak li ħadlek? Konna ħankellmuh. Il-mama ħarġet bl-idea li nagħmlu x'tib ta' skema u jtina xi ħaġa kull xahar. Xi ħaġa kull xahar? Biex itina irrid ikollu. Dan min jafx nefaq. Melli ntaf x'sab fis-sufan, forsi nefaq u kien baqalu. Forsi? Imnalla ma kontx hemm miegħek. Ma kont tagħmel xejn differenti milli għamilt jien. Kont nigran fal-wiċċ u bda biex. U xorta ma kont tkun igwadanjajt l-ebda euro. Imma kif qatt m'għandunajtu? Seraqkom minn taħt ħalqkom. Dejjem suspettajt li kien qed jagħmel xi ħaġa, imma qatt ma bsart li kien kapaċi jasal sawn. U tridni noqgħod ninkwita fuqu wara dawk il-flus kollha li ħadilna. Naf, u għandek raġun. Imma xorta jibqa' l-fatt li dan ir-raġel sar parti mill-familja tagħna. U jekk jispiċċa bla saqaf fuq rasu l-lejla, ifisser li se jkun dak li ħaqqu u min issa ninkwita daqshekk laqqas jekk insirna fl-irqad fuq il-bankina. Ma palissa ma nistax inkellmek. Mela x'in tagħmel? Għaddejja bil-photo shoot. Tal-ħin? Ma dal-ħin. Int ma tifhimx, allura ħajar neqfu hemm. Inti taf li Bettini għandha l-ewwel eżami għada. Veru? Fiex ħin? X'differenza tagħmillek hekk m'intix hawn?
Allura fejn qed tiċċempilli biex tgħidli? Għax forsi ċemplila u tgħidla good luck tal-anqas. Mela dam qajma? Kollok skużi. Ħalli 10 minuti u ċemplila. Ma nistax inkellima issa ħalli ma nerġax nieqaf. Għatlek ħalli 10 minuti. U prova si post fejn m'hemmx daqshekk storbju. Ħalli ma toqgħodx issaqsik fejn qiegħda u ma tispiċċawx tiġġieldu pas-soltu. Xi darba nagħmel waħda ta' vera. Ta' vera kif? Ta' veru, mhux ħena. Amma tħallik. Mela, misa tkun taf. U meta titħol tinħasel? Biex nżakkar il-bieb. Asnaf għaw xmina ta' tatu għawdex. Kejl, mux imur namila Malta. Seġġu papi kbira. Et ħajjarni sa? X'tagħmel bommok? Namela ximkien fejn ma tarajiex ux, bħala. X'tagħmel kieku? Isem in-nannu. Bis-serjetà? Jien kont il-favorita tiegħu. Min jaf kemm il-darba niżilni l-bajja tas-sewwieqa. Isem in-nannu nagħmel żgur. Lol. Petni. Inata l-connection. X'ġara? Nal, int fejt il-plakka? Int għadha m'għandekx eżami. Allura, tfejt il-modem u nagħta l-internet. Biex tirrivedi n-notes għandek bżonn l-internet. Ma tistax mura l-eżami u tippretendi li tgħaddi jekk ma tagħmilx daqsxejn revision. Wejja non. Ara ma tmiżżak is-switch. Non. Jekk m'għandekx tistudja, mur idħol orqod. Forsi tqu friska għada u forsi jsir xi miraklu ġib 4 marki. Dil-mama hija iġibha. Għalfej. Ħa tisma' leħnek. Jekk trid tisma' leħni, għajdilha tiġi lura nan. Nista' narqu ħdejk. Għalfejn? Biex tużawni pal-mama. Murit fid-dawl. Always worth it. Nussettol ġel, għal-uġieħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Nussettol jfisser sarħam il-uġieħ. Atfall li jilabu u jiġru. Dawk li m'għandhomx jitilfu. Dawk li jisnu jpinġu. Insellmulkom. Imbilli tħammeċ ma tħallx f'basla. Meta Persil ineħħi bajja mal-ewwel ħasla. Persil, gawdi l-ħajja kif tiġi. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 7950 2000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. Sale b'offerti fantastiċi għand JB Stores. JB Stores. Ejjew biex tiffrankaw żgur. JB Stores miftuħin il-ġurnata kollha. Il-resident li kellna fl-emergency room telaq taf xejn. Ma nafx. Ma kellmekx Mr. McCartney? Le, kieku dak il-kuljom niftakru.
McCartney. Just call me Morris, love. It's Morris. Mr. McCartney, please, ma tistax tibqa li hawn. Why not? Għax ħallejnik torqot il-lejl hawn gratis, immissa daqshekk ikollok titlaq. Lanqas breakfast ma nista' nieħu. Sa tibgħat nilhem fuq stonku vojt. Ħu paċenzja, Mr. McCartney. Lanqas naqra ħniena mir-raġel anzjan li għandu l-ġuħ. Ħankun onesta miegħek qed tfakkarni fin-nannu. Esma' mill-kalkoli tiegħi, your nannu should be around 100 years old. I'm only 65, you know. Ħanġiblek xi ħaġa, tiċċaqlaqx minn hawn. Sitta se tgħidli qed infakkaru fil-boyfriend. Mela fin-nannu. ċempintlu? Lil Uncle Morris ċempintlu? Sera, iqaf aħseb f'Uncle Morris. Għastajt norqot minħabba fih dal-lejl. ħatmu perfett u Uncle Morris. Uncle Morris ta' 2000 euro lilek mill-flus li ħalinna, tinsijiex din. Jekk jiġilu xi ħaġa, se tkun ħtija tagħna. ċempiltlu, il-mobile kien mitfi. Ħan jerġa' nipprova nċempillu jien. U jekk jiddeċidi li jwiġibni, nistaqsih fejn raqadda li. Qed idoq. Jissiktar se ninkwita. Mhux iwieġeb. Imma jiena mhux se ninkwitata. Uncle Morris jaf jieħu ħsieb tiegħu innifsu iktar milli nafu nieħdu ħsieb tagħna nfusna int u jien. Kif marqax fis-sodda tiegħek dal-lej int? Għax kelli għaftini fissetu. Rajtum xi naqra n-notes dal-għodu. Bethany. X'nam, please, għadni nqum. Għandek eżami dal-għodu tiftakar? Dik x'tib ta' risposta hi. Tajt mhux qed inħabbel xahri għax għandi eżami. La tikber jiddispjaċik. Bla bla bla. Minar skola ma tagħmel xejn f'din id-dinja. Tox taħlib sieqnan. Il-prietki ħallihom mal-mamà. Jieta jdhom li suppost dawn l-affarijiet. Mal-mamà mhix edaw. Ups, għandek raġun. Imi hawn u int ma tistax toħod il-apposta. Imxi li jim. Mr. McCartney, fittex kull u itlaq. Wait a minute. Mr. McCartney, ġeni xinċempel is-security. Why don't you like me? Mux jien, Mr. Ketkuti. Who? Irrelevanti, għamil nizdjeb minn bizzejet mija, kim mistaħu paċenzja, kull u itlaq. I wonder, who's this Mr. Ketkuti? Mela du ma telaqx. Jikolu jitlaq, ek bqajna. Ibqa segwih. Kun ċerta li telaq, informali. Ħalli fidi. Il-bambin batunna lil-dan. Ma, id-deċidejt li kellem avukat. Se nerġaw? Li, mux biex nikkontesta t-testament li ħallit il-nanna. Dik waqqajta, xetlek, marġ nġilet miegħek. Mela l-avukat għal xiex? Irrid nara x'inhu madrittijiet tiegħi viżavi Uncle Morris. Se fuq il-flus għal xejn. Se taqta' li qalbi għad neqqas dejt. Għax tkun taf x'inti tagħmel. Ejja ngħidu li l-avukat jgħidlek illi għandek każ. Ejja ngħidu li jirnexxilek issibu l-Uncle Morris u ddaħlu l-qorti. Taħseb li se jirnexxilek toħodlu xi flus? Għaliex le? Għax dak nifaq kollox fil-kapriċċi. Cruise, Slovenja, karozza, mobile, ħwejjeġ u tinsiex illi rat lura 2000 euro. Min issa nibqa' nsaffar? Dan xi tip ta' pensjoni għandu le? Jiena x'għandu ma nafx. U lilek ma nistax inżommok, immisma minni, aħsibha sew. Ħsibta sew ma. U għandi l-appoġġ ta' Scarlett ukoll. Irrid infittxu u niftaħlu kawża akkosta kollox. Lanqas hekk naf noħodlu sal-inqas lazz taż-żarbun.
Weġa ta' qalpux. Excuse me? Weġa ta' qalpux, meta tara xera bħal dik u tiftakar fin-neputijiet tiegħek li ma jiġux jarawk. Ma jiġux. I don't care. Illa ma timmissjomx possibbli? Jien m'għandix neputijiet. Allura ma nistax nimmissjom. Skużani mela, sibtek qed tagħmel bħal ma nagħmel jien. Tiċċassa lejn it-tifla u taħseb f'tiegħek. Jien lejhom ma kont qed niċċassaw. Mazzaw. Mela sejjer? It seems I'm not welcome here. Mhux welcome xi ġifieri? Ma nafx. Ma jridunix. Qiegħed fil-waiting list u rrid nerġa' niġi fl-aħħar tax-xahar. U mela mhux ma jridukx? Imma sal-aħħar tax-xahar fejn se norqod jien. I have nowhere to stay. Ippruvajt tkellem is-Sur Ketkuti. So far, I only talked to a woman who seems in charge. Mela tkellimt mas-super. Is-Sur Ketkuti qalbu tajba mmens. U mhux sejħalik bla kabra jekk ikun jaf li m'għandekx fejn tmur. Well, the super did mention a Mr. Ketkuti, imma donnu ma tantx ħenna lija. Dal-lejr għad fl-emergency room u dol-għodu kaxkrun il-barra. Imma mhux mis-Sur Ketkuti ġejja żgur. Donnu tafu sewir. Jiena meta jkolli xi problema lilu ngħid u jirranġaw li mill-ewwel. U kif se nkellmu da Mr. Ketkuti jien? Għala normalment joħroġ minn hawn l-5. Nissoqoddu dawra maġrin sakemm isiru l-5. U mur stenni ħdejn il-grada. F'xi ħin joħroġ u għamel mezz li tkellmu wiċċ imwiċċ. X'karozz għandu? Audi Metallic Grey. Do you think it will work? M'għandekx titlefux. Le xejn. Issa mur u tħallix is-super tarak biex ma toqgħodx tħaqqaqa laqaltlek biex titlaq. Hello, Anti. Becky? Kif int? Minnek kemm idni ma nisma' leħnek. Għandek raġun, dejjem ngħid irid inċempillek u mbagħad dejjem nispiċċa naljena rasi. U jien ngħid insietni. U lex insejtek ma tarax? Niġu f'dani insietni għax qatt ma ċempel laqqas. Hemm xi ħadd ma ġembek? Iva u Jeremy għaliex? Għax smajtek tkellmu għaliex. Simatni. Erġaġ smajtek anke issa. Aranti, ħalli ma telfekx. ċempiltlek għax għandi bżonn nistaqsik xi ħaġa fuq Uncle Morris. X'għamel issa? Osfor. Xi ġifieri? Telaq minn hawn u m'għandniex idea fejn mar. Allura mhux aħjar mort tixal xema u tirringrazzja l-mulej li ħlist minnu. Mhix grazzja daqskemm tidher? Jaqgħu, għamel xi saldejn u twikkejt biħint? Ħadilna xi flus u nixtiequhom lura. Kompli xenna Becky għax m'għandekx ċans. Il-laħwa kemm tajt li qalbi malajr. Kont taf sajtek, Becky. Bamer bħal dak ma kellekx xi tridu fid-dar tiegħek? Jiġifieri inti ma kellimtux dan l-aħħar? Le, ruħi. Ma kelmitux. U l-bambini liberani minnu. Jien fejn rid ninkellmu? Ma nafx għad forsi ġi lura l-Ingilterra u ċempillek tista' tajt? Becky, ħana minilek ċara. Jien il-Morris qatt ma gustajtu u mhux se niggustah issa u jekk iċempilli u nara fleħnu naqtalu linja u jekk jażarda jersaq wara l-bib tad-dar tiegħi ma niftaħlux għax miegħi m'għandux ċans. Fimtek. U nispera li darb'oħra ċempilli biex tara kif jien, mhux biex ittella li demmi għar-rasi. Għatatli. Tellajtila demm mar-rasa qalet. Bonġu, kafe sweat please. Kem? Zom kollox minn hawn. Din kombinazzjoni? Ma nafx. Le, ma tafx. Se tiġilet miegħi ħallaslek kafe? Niġġilet miegħek ma sarax. Triċi croissant. Biex intu misjiet? Mhux hekk. Xi trid eżatt minn għandna? Xejn. Huwejja. Nerġgħu nibdew mill-bidu. Ħaj, jiena Sera. Jiena Jeffrey. Kemm ilek ġurnalista lura? Ħanalaq sentejn u nofs issa. U ċid tikteb storja fuqna, qed nifhem sew jien? Mhix xi ħaġa li tiġri kuljum li immut bniedem iżbal fid-drive-in ta' spettur tal-pulizija. Le, veru. Allura it-tieni tort li rrid inkun naf naqra aktar? Imma fil-verità, m'hemmx isjed xi tkun taf barra dak li diġà ntqal. Sorry. Daqshekk.
Serraħ moħħok Mr. Katkuti, għax telaq. Grazzi. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 79502000 jew żur il-paġina tagħna fuq Facebook. Laminate Parquet flooring resistenti u li jiflaħ l-ilma. Quickstep Parquet minn għand R-Living ħal-Ormi 21499 Wasal biex taqlaq il-kamra tal-banju, tibdel il-madum tal-art, qed tfittex xi bennej, electrician jew bajjat, għandek problema fid-dranaġġ jew fil-bir, jew xi saqaf qed qattar, mela ċempel issa lil-każa kompleta fuq 21414933 għal serħan tal-moħħ u xogħol fil-ħin. Nosebtol ġel għal-uġieħ tal-miskoli ġogi u aktar. Nosebtol ifisser sarħam il-uġieħ. Tal-lira, always worth it. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew nkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Għada maġiċ, idħlu. Marret xi coffee morning. Ela fejn marret? Dal-ħin tmur tixbor il-ħija mill-iskola. In-nonna ma tħobx berbaq flus. Tanċandax t-berbaq, ifhem. Ma fejtkom. Illi disiet fit-tex xogħol. Mhix ċerta sabiħa. Sorry. U diġà għatilkom darb'oħra, jekk titu l-imqobi bistażunix fuq ommi. Issa, niċċelebraw? Għannax niċċelebraw x'jiem veru wart ħażin. Anke jiena kassejtni. Ejja, mela mhux jien biss. Nisnu? Ġara? Aħjar tgħidilni. Immin taf xi ħaġa? Le. Hemmhekk. Veru, kull ma nafu li nkun sejjer, ċempiltilha sera u għaltli biex nibqgħu. U ċemplet lili. Eżatt. Jekk sa tkellimna fuq Uncle Morris, jien m'għandix naqsam. Ma nafx kif tista' tirraġuna b'dan il-mod meta int parti mill-familja. Tindaħal x'importa? Win. Smajtek ġej ma stajx noħroġ mill-ewwel għax kont qed nilbes biex nidħol xogħol. Inqala xi ħaġa jew le? Rrid inkellimkom wiċċ in wiċċ, rrid nafżakom biex toqgħodu attenti minn kollox u minn kulħadd. Iżjed importanti minn hekk. Sorry, mam, kompli. Hello, Scarlett. Kif nista' nkompli meta daqqet ikellem il-mara? Għadni ma staqsej l-uffiċċju, aġġent il-mama u Hilltown. Okej, ibad l-eżatt xi trid u ngħaddi nixtri wara. Ħanaqta lissa. Ciao. Kompli. Kont qed ngħid illi minħabba dak kollu li qed jiġri, importanti li nkunu maqudin bħala familja iżjed minn qatt qabel. Smajt hawn? Ara liħor. Hemm ġurnalist illi qed jipprova jikteb storja fuqna. Għamlu li pjaċir it-tuħ fuq ix-jikteb. Di l-urġenza kollha?
tispiċċa fil-gazzetta bla ħsieb. M'għandux jagħmel il-ġurnalist se joqgħod jikteb fuqi. Ejdli Scarlett. Reċett? Owen, ħallih. Ibad li SMS u ejdli zaċċitri taħi. Jisu wieħed imsawwar. Owen. Xattint! Se tagħmel? Ara da fuq il-linja l-Mrs. Scarlett, aqta, issa nċepillek l-urajn, hu paċenzja. Ġifriet ngħidilkom li rridu nkunu maqudin bħala familja iżjed minn qatt qabel u qasbis qed tikkalkulawni. Sorry ma. Mhux minn għandek irrida s-sorijin? Mela, minn għandi, imma qaċċi ċempilli r-raġel biex jitellifnu waqt li jintek kellimna. Bessarjata! Fejn ġej. Morru, għasse nispiċċa naqla xi daqqa jiena biex inferraqkom u tiġi ħażin ħafna llum. Morru, issek ikun hemm żviluppi ġodda nibatalikom, però darba ejjew brida tajba, għamlu li pjaċir. Morru! Fenna, jitlaq. Rejja. Bettini biss għandha eżami ieħor għada. Bye, Bettini. Bye. Ħawasalkom sal-bir. Nista' nwasalhom jien. Aqbad kif għamel revision sakemm ngħid li kallikel. Bye. X'mina li qed tagħmel? Int? Warrab minn nofs ħanaddi. Morrob sor minnu ket kuti. Jekk se tibqa' fin-nofs, se nibqa' għaddej minn fuqek. Tasal? Ejja, sul, Morris. Mhux qabel ma niċċaraw l-affarijiet. M'għandniex niċċaraw. Ħanġib il-security. L-estenna. It seems we do. Jekk int Mr. Ketkuti, u skont is-super huwa Mr. Ketkuti li rrid ikaċċini minn dil-home, it only means one thing. You still have a grudge against me. Għandi għal xi xux. Hello. Inti fiex inġej? Se nitlaq mill-home issa għax sibt intop. Se taqbad il-vapur tas-sitta? Iva. Was that her? Is she your wife now? Morris, warrab minn nofs. X'għatlu? X'qallek? Se tibqa'? It's a long story, my friend. Imma mill-li pjaċir. Stenna l-Ketkuti jiġi lura u għajdu li zankun qed nistennija fil-post tas-soltu. Il-post tas-soltu fejn? Jif mek tibżax, just tell him Morris is waiting. Intom tafu l-xurxin? He's an old friend from way back in Hamrun. Like sister and brother, we'll wave to each other. We don't want all the world to know we are really lovers, so we'll talk about the weather till we're alone together. And all the world will fade and die, and baby, there is only you and I. Skużani d-dawart, imma bħalma ġa spjegajtlek, sibt intop. Issa kollox so? Suppost, ejn għajdu hekk. Aħjar għatlek ninsow għallu. Għalix? Min xit nħos nisow? Ma namlux mort li Morris ġarna xilu jkelmek? Morris? Jew ma tafx. X'naf? Ara, insija, isni matlek xejn. Morris McCartney. Fl-episodju li jmiss. Inżel minn hemm,
Mela tittaqgħu tikser xi ħibbon. Imma jien jibża li jġrilu xi ħaġa għax anke l-Morris mhux żgħiru. Sera, tabbix li b'din l-indiema għamilli pjaċir. Kieku kien nies kien jibqa' hawnhekk magħna. Imma r-raġel kien wiċċu tost. Ma kienx kuntent li sab familja. X'inhu mar-rabtiet bejn Julia u Morris? Għalti li b'sana ċerta x-xemx hawn ġew. Għax għandi infection f'għajnejja. Ħanara. Jekk taraħ jitkessaħ, jew jieħu xi konfidenzi żejda, irridek tinfurmani mill-ewwel. Ħalli fidejja. Imma Morris ma jitkessaħx. Jipprova jieħu l-kontroll. Xejn aktar. U għajdlu ma joqgħodx jemmiżli. Ma rridx noqgħod noħlom minn barras bil-lejl. Roħ waħda għandi. Irġa' segwi dan il-programm fuq Net on Demand. Mur ixtrili. Il-mama kienet fil-kċina, bil-fardal u bil-karkur. Imma kienitx għada għamlet ċara, il-kuker kien ilu jixel